Il-pjagi ta' Ġesu huma l-għajn tal-maħfra u l-paċi tagħna. Inselmilkom u nistedinkom għal 176 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kull tieni ħadd lejt nerġgħu nisimgħu dik is-silta stupenda tal-Vanġelu ta' San Ġwan ta' Ġesu illi jgħaddi mill-bibien magħluqa u jidher lill-apostli mbeżza tiegħu fiċ-ċenaklu magħluqin fiċ-ċenaklu. Xena stupenda fejn Ġesu juri b'mod dirett il-pjagi tiegħu lill-apostli u jselmilhom il-paċi magħkom għal darba darbtejn. Ġesu jurihom il-pjagi, is-sinjali eterni tal-fidwa, is-sinjali tal-passjoni u tal-mewt tiegħu li Ġesu jażel li jibqa' bihom għall-eternità biex ifakkar lil bniedem li dawk il-pjagi, dik il-passjoni għażiża tiegħu hija l-għajn tal-maħfra tad-dnubiet tagħna, hija l-għajn tal-fidwa tagħna, hija l-għajn tal-paċi vera li hu biss jista' jnissel fil-qalb tagħna. U mhux biss, imma Ġesu jonfoħ l-Ispirtu Santu fuq l-apostli tiegħu u lilhom bħala Knisja jagħtihom l-awtorità, is-servizz li din il-fidwa frott il-pjagi tiegħu huma jwassluha lill-bnedmin kollha. Kif il-Missier bat lili hekk ukoll jien nibgħat lilkom. Ħudu l-Ispirtu Santu, id-dnubiet li taħfru ikunu maħfura, id-dnubiet li żommu ikunu miżmuma. Xi ġmiel, anki llum il-Knisja mhux biss tħabbar il-qawmien minn bejn l-imwiet ta' Ġesu, imma tħares lejn dawk il-pjagi glorjużi bħala l-għajn tal-maħfra u l-għajn tas-sliem għalija bħala Knisja u għall-bnedmin kollha li lilhom ix-xandar il-ġmiel tal-Vanġelu. Kif nistgħu niddubitaw mill-imħabba tal-Missier illi tidher f'dawk il-pjagi glorjużi ta' Ġesu. Mhux ta' bxejn li Ġesu meta jerġa' jidher 8 ijiem wara lill-apostlu dubjuż Tumas jgħidlu miss il-pjagi, daħħal sebek fil-pjagi ta' jdejja, mitt idek fil-kustat tiegħi. Ried li hu jifhem li aħna nifhmu li l-pjagi tiegħu sinjali eterni ta' mħabbtu għalina u mal-għajn tal-maħfra tagħna illum u mal-uniku għajn tas-slim veru li l-mulej jixtieq jagħtina. Nirċievu dan is-slim tal-għid minn qalbna. Nselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.